Raġel ta' 40 sena ta' nazzjonalità Etjopjana wieġeb mhux ħati għall-akkużi ta' traffikar ta' droga ta' ħasil ta' flus wara li l-pulizija wettqu operazzjoni illi fija nstabu 150 pakkett ta' kannabis u 64,000 euro fi flus kontanti f'supermarket, fid-dar u fil-vettura tiegħu. Ma mhux Gobena li għandu kundanni preċedenti u kien akkużat bħala reċidiv ġew wkoll mixli bi ksur ta' regolamenti doganali wara li nstabu 8 kartuni sigaretti mingħajr taxxa allegatament għal bejħ fil-ħanut tiegħu b'dazzi mhux imħallsa li jaqbżu l-400 euro. Barra minn hekk ġie mixli wkoll b'użu ħażin ta' kompjuter, possess ta' 8 kartuni sigaretti tal-kutrabandu u ħasil ta' flus. Il-prosekuzzjoni spjegat kif f'dawn l-aħħar ġimgħat il-pulizija kienu rċevew informazzjoni li minn ħanut f'San Pawl il-Baħar kienet tissir traffika ta' droga. Il-pulizija tal-komunità osservaw il-movimenti fil-ħanut u arrestaw lil Gobena ftit jiem wara waqt li kien fi triqtu hemmhekk. Fit-tfittxijiet li saru fil-ħanut fid-dar tiegħu u fil-karozza tiegħu instabu droga u ammont sostanzjali ta' flus kontanti. F'komunikati pubblikati s-sibt li għadda, il-pulizija konfermaw li kienu nstabu 150 pakkett suspettati li fihom kannabis, kif ukoll 64,500 euro fi flus kontanti fil-ħanut. Fil-qorti Gobena wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Il-qorti perseduta mill-Maġistrat Monika Vella ħarġet ordni ta' friżar tal-assi tiegħu fil-waqt li ma saritx talba għal ħelsien mill-arrest u l-imputat inżamm taħt arrest preventiv. L-avukati Roberta Bonello u Gianluca Ciappetta deru għall-akkużat.